il-15 ta' Awwissu, ġurnata assoċjata mas Santa Marija u li jitanta l-qalb ħafna mal-Maltin u l-Awċin. Iżda sfortunatament din is-sena iċ-ċelebrazzjonijiet kellhom jitħassru minħabba COVID-19. Madankollu dan ma waqqafx lin-nies milli jinżlu fit-toroq u jżejnu bħal kull sena oħra. Net News mar il-Mosta fejn is-Sibt suppost kellha tiġi ċċelebrata din il-festa tant tal-qalb il-Mostin. Waslet il-festa ta' Santa Marija iżda sfortunatament din is-sena mhux se tkun qed tiġi ċċelebrata. Iżda ejja naraw in-nies jaħsbu dwar dan. Żgur li nimmissjawha. Soltu jkun hawn dak l-entużjażmu tal-festa. Anka tinżel dik il-ġimgħa tal-festa. Jisek tkun tistenni jew. Imma dan mhux il-Mosta biss, naħseb id-dinja kollha. Se naraw hopefully next year niġu għan-normalu. Din is-sena ġiet differenti, ġiri kollox tabla ħsieb fil-li tippjana fil-li imma provajna kif nistgħu nħaġġu l-Mostin biex iżejnu l-faċċati ħalli l-ispirtu tal-festa jibqa' fostna. U saħansitra anke l-Awċin kienu jinżlu Malta f'din il-ġimgħa biex jiċċelebraw mal-Maltin li ma' tradizzjoni ma tistax issir din is-sena. Is-soltu anke nġib tal-familja jiġu naqra l-festa minn hawn deġa xejn Awċin. Qed tifhimni, s-soltu Santa Marija nġibhom naqra l-festa. U din is-sena naqra kwieta l-affarijiet. X'se tkun li żjed ħaġa li se jħossu in-nuqqas tagħha? L-affarijiet tal-Knisja u l-proċessjoni mhux dak u naqra n-naru. Mortoli, eżempju, tifhem il-marċi, tifhem li huma konness mal-festa. F'ċirkostanzi dan hu m'hemmx tagħmel. Forsi darba oħra ngawdu aħjar. Il-festa ta' Santa Marija ma tkunx biss iċċelebrata l-Mosta, sitt irħula oħra jiċċelebraw din il-festa il-Qirendi li mqabba ħalaxa il-Gudja u Ħattart f'Malta u r-Rabat Għawdex. Din tiġi ċċelebrata wkoll fil-Knisja l-qadima ta' Birkirkara. Sena wara sena dawn l-irħula jibdew b'quddiesa segwita minn marġi tradizzjonali u brijużi, filwaqt li fil-għaxija jintlaħaq il-qofol bil-purċissjonijiet. Iżda dan kollu tħassar għal din is-sena s-sigurtà ta' kull individwu u barra dawn, il-lokalitajiet ta' Ħaddingli li mġarru Żebbu Ċawdex kellhom ukoll ħassru l-festi tagħhom li jiġu ċċelebrati ħadd wara l-15 ta' Awwissu. Il-festa ta' Santa Marija hija marbuta ma' dak li seħħ f'nofs it-tieni Gwerra Dinjija meta fl-1942 fil-port il-kbir daħal it-tanker Ohio magħruf bħala l-konvoj ta' Santa Marija li apparti provvisti importanti wassal Malta tama ġdida fi żmien tant diffiċli.